Studju xjentifiku internazzjonali poġġa lil Malta fost l-aqwa fid-dinja fis-servizzi edukattivi ogħla tul żmien il-pandemija. L-istudju sar mill-Università ta' Ljubljana fi Slovenja flimkien ma' studenti universitarji madwar id-dinja. Hawnhekk ħareġ li mill-pajjiżi mħarġa Malta tat l-aħjar servizz ta' filmati edukattivi online li l-istudenti setgħu jużaw biex jaġġornaw l-istudji tagħhom waqt li l-istituzzjonijiet edukattivi kienu magħluqa. F'dan l-aspett Malta kisbet l-ogħla punteġġ, dak ta' 3.8. Skont l-istudju il-mod kif is-sistema edukattiva f'Malta mexxiet konferenzi edukattivi jew sessjonijiet massiċċi online kien eċċellenti tant illi ninsabu mal-aqwa 3 pajjiżi f'dan l-aspett. Kien biss Sri Lanka li għadda lil Malta meta kiseb kważi 4 punti. Malta kisbet 3.8 u l-Kroazja 3.82. Malta kienet ukoll it-tielet l-aqwa pajjiż fil-mod kif l-għalliema mexxew il-lezzjonijiet virtwali f'dan iż-żmien. Kienu biss New Zealand u Sri Lanka li għaddew lil Malta f'dan l-aspett bi 3.8 punti u 8.7 punti rispettivament. L-Università li mexxiet l-istudju qalet li dan kapaċi jgħin l-istituzzjonijiet jifformulaw rakkomandazzjonijiet xierqa lill-amministrazzjonijiet tal-pajjiżi dwar kif l-istituzzjonijiet jistgħu jkomplu jappoġġjaw lill-istudenti tagħhom f'kull aspett tul dan iż-żmien. Fuq il-medja soċjali l-Ministru għall-Edukazzjoni Eoin Bonnici wara sodisfazzjon għal dan ir-rikonoxximent tal-qasam edukattiv Malti. Hawnhekk innota kif Malta kisbet dan ir-riżultat eċċellenti f'maltempata globali, xi ħaġa li tiggarantixxi futur isbaħ għas-settur fil-bnazzi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.